Andrew Zammit, l-Għodwa t-Tajba, grazie tal-li għacċettajt l-istedina ta'na u tal-li d-dedikaj dawn il-ftit minuti għalina. Grazie l-kom tal-istedina li ġdem importanti li l-medzi taċċan dirittuna daċċej spazju biex anka. Bil-qalb kolla. Nħabru il-messagġ ta'na u anka najdu dak li fil-verità tagħmel hospice u kif tistatejn il-diversi persuni hemm barra. Tiex nibdew mill-ewwel billi niddiskrivu s-servizzi ta' hospice. Sewa, s-servizzi huma vasti. Aħna nużaw is-simbolu tas-sunflower. Issa s-simbolu tas-sunflower għandu sinifikat mhux ġas taċ sabiħ bħala figura, imma għandu sinifikat importanti ħafna fil-hospice. Żerriegħa tan-nofs aħna ngħidulhom li huma l-pazjenti. Il-petali tad-dawra kollha huma d-disċiplini kollha li fih f'ħdan hospice hemm nies li huma speċjalizzati b'kemm bħala tobba, nurses, fiżjoterapisti, psikoloġisti, eċetera, eċetera, u l-numru ta' ruoli hija dejjem jikber. U dawk kollha jduru mal-pazjent. Allura il-pazjent fiċ-ċentru ta' kull dak li nagħmlu bażikament. Simbolu sabiħ. Dik hija l-idea li nżommu at the back of our minds, idea fuq wara ta' moħħna ismaħna dak is-simbolu tagħna u kull ma nagħmlu irid idur dejjem u jkun mod aħħari l-oġġettiv aħħari huwa dejjem il-pazjent u s-saħħa tal-pazjent. Tgħinu ħafna nies u meta nsemmu nies ma tistax tifret il-familja mill-persuna. Bla dubju ta' xejn u ħafna nies laqas jafu infatti illi aħna ħafna mis-servizzi li nagħtu huma lill-familjari ta' hospice. Għaliex, apart il-pazjenti, kif qed tgħid inti mill-lat psikoloġiku partikolarment, il-familja kollha bżonn ħafna support. Dan qed nitkellmu fuq mart ta' kanċer, mart serju ieħor kroniku li ġilidhom 6 xhur, ġilidhom 3 xhur, u ġilidhom sentejn u tlieta u erba'. Ġifieri mhux dejjem l-istess, il-każijiet kollha jvarjaw xi ftit u l-familjari kollha jkollhom bżonn is-sostenn psikoloġiku partikolarment. Nagħtu sostenn ukoll anke ta' loġistika lill-familjari, ġifieri jekk aħna naraw li membri ta' din il-familja mhumiex qed ilaħħu ma' appuntamenti l-isptari għandhom bżonn lajnuna sa ħansitra biex iġorru bħala trasport lil dak il-pazjent partikolari aħna nidħlu hemmhekk u nassistuhom ukoll kemm għall-appuntamenti kemm għat-trasport. Għandna equipment speċjalizzat li mhux kulħadd ikollu d-dar, bħal pereżempju ċertu hoists, ċertu siġġijiet bir-roti, ċertu apparati ieħor speċjalizzati li dak li jkun ma jkollux id-dar, allura jkollu bżonn jara minn fejn ħajġibhom waqt li dan il-membru tal-familja jkun preċiżament marit. Allura hemmhekk nidħlu aħna għandna section apposta għall-equipment loans u nagħtu loan, meta ngħid loan mhux kontra ħlas tajjeb, xejn dejjem s'intendi għandna servizzi tagħna huma kollha b'xejn. U nagħtu dak is-servizz ukoll. Meta jitlu ovvjament tirreferi għal jekk persuna għandu bżonn ċertu tip ta' għajnuna, ma nafx pereżempju xi tip ta' tul li tista' tgħinu jgħix ħajja aħjar, intom it-tulu ovvjament tumbat wara. Dik hija preċiżament iċ-ċavetta definizzjoni ta' palliative care, aħna ngħidu it is palliative care, kura palliattiva tajjeb. Definizzjoni skont il-World Health Organization hija the improvement of quality of life. Hija twila definizzjoni ta' fiex sitlin jiġifieri ma in a nutshell dik hija ġifieri l-importanza tas-servizz tagħna huwa preċiżament illi naraw il-pazjent x'għandu bżonn u nagħmlu assessment very thorough assessment ġifieri illi nibgħatu nurse, nibgħatu tabib jagħmel l-assessment jara daqsxejn fiex wasal mal-isptar, fiex nistgħu ngħinu iżjed, fejn nistgħu nimxu jitfit mal-isptar biex nirregolaw mediċini, eċetera, imma mbagħad l-iktar importanti kif nistgħu ntejbu jew intaffu is-sintomi li jkollu dak il-pazjent issa. Is-sintomi jvarjaw, daqqa jkunu uġieħ, daqqa jkunu dardir, jkunu sora, daqqa jkunu toħta nifs, jvarjaw. Partikolarment bħalissa smajtek issemmi l-pandemija l-ewwel, nedejna servizz ġdid u mhux. Għaliex aħna l-bereavement service, ġifieri servizz psikoloġiku lil min ikun telef lil xi ħadd importanti f'ħajtu, se jkun membru tal-familja jew xi ħadd importanti b'mod ieħor f'ħajtu, taka konna intuħ lill-qraba ta' nies li mitu bil-kanċer, lill-qraba ta' nies li mitu b'mar tal-qalb, eċetera. Issa fil-COVID-19 peress li huwa hija marda respiratorja as such, huwa virus li jaffettwa ħafna il-pulmu. Rajna li ċertu mod jaqa' taħt il-kappa ta' dak li nofru. Is-servizz kien qiegħed hemmhekk, il-psikoloġi diġà kienu qed hemmhekk u trenjati diġà għaliha. Allura għadna isma' għadna għandna bżonn estendu s-servizz tagħna, għandna bżonn sa ċertu punt nikkejterjaw għal dak li għandu bżonn il-pajjiż bħalissa. U estendejna s-servizz għal-vittmi tal-familji, u l-familji tal-vittmi rather tal-COVID-19. Ġifieri għandna 45 vittma s-sormaj. U dawk huma diġà għandna minnhom li ġew referuti għandna, diġà għandna minnhom li qegħdin taħt il-kura tagħna, l-familjari tagħhom s'intendi. U nerġgħu nestendu dak is-servizz minn hawnhekk tramite anke l-għajnuna tagħkom illi ngħidu isma' aħna qegħdin hemmhekk available, għandna n-numri tat-telefon, għandna l-website hospicemalta.org u wieħed jista' jirrikorri għall-għajnuna. Importanti li dak li jkun
f'un moment delikat bħal-mumma dan, jekk jħoss li għandu bżonn l-għajnuna li jmur jiffittixha. Ovvjament qegħdin tim multidisciplinarju li kulħadd bl-ispeċjalizzazzjoni tiegħu skont is-servizzi li toffru. Sewa. Qed naraw lilek hawnhekk għadek żgħir mill-enerġija, m'għandix dubju li inti qesit għall-organizzazzjoni. Però niftakarni meta kont żgħir, jiena kont fi żgħażazzjoni Kattolika ta' Ħażżabbar. Konna minna konna ml-attività dak iż-żmien maratona table tennis. U darba għamilna ġabra ta' fondi propju għal-Hospice Movement. U meta morna hemm xi ħaġa li laqtitni ħafna u għad ninġorra miegħi sal-lum għandru onestament. Hija li rrealizzajt li n-nies li kien hemm hemmhekk qed jużaw is-servizzi dak il-ħin kienu nies illi ltaqgħu ma' vera esperjenza kifra fil-ħajja, ġifieri qed niltaqgħu ma' nies intom tiltaqgħu kontinwament ma' nies illi sfortunatament qegħdin iħarsu lej il-possibilità ta' anke tmiem il-ħajja. Jow nkella għaddew minna u issa qed intom qed tgħinuhom biex bħalma semma jibdew tal-COVID bil-każijiet tal-COVID, qed tgħinuhom biex jerġgħu lura back on track. Qed tiltaqgħu man-nies fl-iktar possibilment mument delikat ta' ħajjithom kollha. Dik hija xi ħaġa li nżommu f'qalbna l-ħin kollu aħna u naħdmu kuljum, jiġifieri. Dejjem anke partikolarment għaliex jiġu ċirkostanzi diffiċli, jiġu ċirkostanzi antipatiki u jiġu ċirkostanzi ta' weġġa' tal-qalb jiġifieri. Però kuljum tikja xi ħaġa li nfakru lil nafus nisma' din qed nagħmluha ma' nies li probabbilment missew l-iktar punt diffiċli ta' ħajjithom. Allura dejjem tipprova tħu naqra żgħir iżjed paċenzja, dejjem tipprova tagħmel dak li kien naqra żgħira iżjed u nista' nassigurak illi partikolarment il-membri tal-care team, jiġifieri n-nurses, il-care workers, il-fizjoterapisti, n-nies li jaħdmu mal-pazjent direttament mhux bħali nkun l-offiċċju pereżempju qed naħdem fuq il-lat amministrattiv. Però l-care team nista' nassigurak li jekk huwa rikjest minnhom 100 jagħmlu 150. M'għandix dubju. Dik hija dejjem. U bħal kollox hemm element kbir ta' teamwork għax mingħajr in-nies li jaħdmu fuq in-naħa l-oħra ovvjament l-organizzazzjoni ma tkunx tista' taffordja toffri dan tip ta' servizzi u naturalment ħalas il-professjonisti. Tajb li semmejt dan il-punt nixtieq norik xi ħaġa żgħira. Din hija ittra li bagħtitilkom persuna, ovvjament m'hemmx l-isem tal-da u ħanikwota eżatt kelma b'kelma x'naħseb li tiġbor dak li jirnexxielkom tagħtu lil dawn in-nies. U di tgħidilkom hekk because God could not be everywhere, he made sure that we have nurses like you who have the gift of healing mankind. We are so thankful to you for treating our beloved Father Angelo so tenderly. Thank you so very much. Jina lija din in-nota, għax aħna anke hawnhekk meta xi ħadd jikdbilna ittra jinna f'ringrazzjament u hekk raġa nagħmlu waħlu għax imkien. Mhux biex jara ħadd ieħor biex naraw aħna. Għax tfakkarna tgħid tisma' l-dilmara ferraħniha b'xi diska, b'xi video, b'xi programm. Imma hawnhekk intom qed tagħtu ħafna iktar minn hekk. U xi ħaġa bħal dik li hija li sbaħ ċertifikat li bniedem jista' qatt jirċievi. Le, tellak is-sema u bla dubju ta' xejn, ġifieri u partikolarment nerġa' ngħidlek għall-care team hija importanti li jaraw dan tip ta' apprezzament u hija tajjeb ħafna li jaraw l-apprezzament. Issa ovvjament huma jaraw f'affarijiet żgħar ta' ġifieri l-pazjent il-ħin kollu jirrekognixxi dak li qegħdin nagħmlu miegħu. Però mbagħad meta tara xi ħaġa hekk titla' s-sema u bla dubju. Le, bla dubju. U da torbot anke ma' dak li bdejt bih inti għax qed nitkellmu fuq il-familjari mhux fuq il-pazjent biss. Ovvjament sitwazzjoni jekk taffettwa il-kull minnu viċin, anke l-kollegi tax-xogħol. Imma l-kull minnu viċin, l-iktar viċin, ovvjament ikunu n-nies li għandek għal qalbek, nies li jħobbuk. Il-familjari tiġi estiża lu ġeħ jiġi estiż ma n-nies ta' ċirku tiegħek. Nimmaġina tirrikjedi ħafna enerġija, speċjalment emotiva. Iva, partikolarment nerġa' ngħid in-nies li direttament imissu mal-pazjent jgħaddu minn perjodi sbieħ fejn ikollhom riżultati forsi naqra aħjar minn dak li stennew. Jew ikunu għenu b'xi mod xi pazjent u rċevew xi tip ta' rikonoxximent bħal dak li jorejt. Però jiġu moment il-korru, jiġu moment il-korru. Ġifieri nsemmilek eżempju fi żmien il-pandemija, ġifieri ftit xhur ilu issa ormai, kellna nurse partikolari li erba' mill-każi tagħha sfortunatament ġew nieqsa mhux minħabba l-COVID m'għandux jaqsam xejn imma minħabba li kienu morda mod ieħor. Però erba' pazjenti f'xahar. Tħossa. Iġġorra miegħek hux. Tħossa bil-forsi. Tħossa bil-forsi. U dawn huma sfortunatament għax inti titqis ħaġa, meta tkun qiegħed ma' pazjent, partikolarment fuq numru ta' xhur jew ġieli anke snin, tibni relazzjoni. Tritu matriċ, hemm dak il-bond li jiseħ u tħossok marbut ma' dak il-pazjent bħala caretaker ta' dak il-pazjent u tkun trid tixtieq l-ġid.
u tkun qed tagħmel mill-aħjar tiegħek biex taqdi dak il-pazjenza. Ħan sitra right nurses illi m'għadhomx jaħdmu magħna dawk it-tnejn li qed nirreferi għalihom partikolarment. Dawn anke wara snin illi l-pazjent tagħhom ġie nieqes baqgħu jiċċekkjaw fuq il-familjari tal-pazjent biex jaraw hekk għadux kollox rajt u għandhom bżonn xi ħaġa. Ukoll snin wara. In-natura tal-professjoni fil-verità titlob li tkun persuna compassionate, titlob li tkun persuna li ovvjament tagħti l-kura. U aħna m'għandniex kliem biex nibdew biex nirringrazzjaw lilkom li toffru dan is-servizz. Però ħana ddu għall-att lieħor għax jiena nista' nimmaġina kemm tirrikjedi fondi biex tmexxi xi ħaġa simili. Nista' ngħidlek bl-eżatt, bejn wieħed u ieħor 1.2 fis-sena. 1.2 million fis-sena. Bħalissa kif qed noperaw bħalissa. Issa, s-intendi, din is-sena il-pandemija affettwat commercialment lil-kulħadd, lil-businesses, dawk illi qegħdin hemmhekk biex jagħmlu l-flus, u lil-NGOs kollha, ġifieri mhux il-hospice biss, illi qegħdin hemmhekk biex iservu lill-pazjenti b'xi mod jew ieħor. Din is-sena ħadna daqqa kbira. Bla dubju ta' xejn, għaliex ovvjament kulħadd kien moħħu f'saħħtu l-ewwel u bir-raġun, ġifieri għaliex hawn pandemija għaddejja, kulħadd kien moħħu f'affarijiet oħrajn. S'intendi mill-lat ta' business, il-business naqas, mhux ħażin kulħadd kien qed jinkwet anke l-post tax-xogħol tiegħu għamilna ħabta twila anke issa għandna dejjem minnha. Allura id-donazzjonijiet naqsu. Aħna l-maġġoranza tal-fondi li noperaw bihom jiġu mill-privat, jiġifieri jew kumpaniji privati, jew donazzjoni bħal dik li nagħmel jien u dik li tagħmel int. Ftit, vera ftit jiġi minnaħa tal-settur pubbliku. Jiġifieri il-maġġoranza jrid jiġi mingħand in-nies. Aħna ngħidu għejna biex ngħinu lil-ħadd ieħor ħafna drabi. Kif nistgħu ngħinu? Mela, bħalissa għandna kampanja partikolari għaddejja ħafna minn dawk li qed jarawna probabbilment irċevew leaflet id-dar għaliex kellna 160,000 minnhom xi naqsmu, jiġifieri il-Malta Posta tagħtuna daqqatit mhux ħażin fiha qegħdin qasmuhom bil-mod. Lejn nofs Settembru jisu bdejna nqasmu, issa wasalna kważi fl-aħħar ta' tqassin. Dan il-leaflet jinkludi ovvjament informazzjoni dwar il-hospice, x'nagħmlu x'ma nagħmlux servizzi nofru għal forsi dak li jirċevjaw li għandu bżonn xi wieħed mis-servizzi qegħdin hemmhekk tista' taqra dwarhom hemm iktar informazzjoni. Però mbagħad l-iktar parti importanti fejn aħna qegħdin nappellaw illi l-pubbliku Malti għawċi jkun naqra ġenerus magħna bħalissa partikolarment din is-sena li kienet daqsxejn differenti. Kont qed ngħid l-ewwel fuq kif jiġu l-flus, aħna nagħmlu numru ta' attivitajiet kull sena. Semmejt il-maratona tal-ping pong illi għamiltu snintu għalilu intom. Dik din is-sena ma kienx tista' ssir. U bħal dik l-attività isiru ħafna matul is-sena biex jgħinu l-hospice. Issa, li ġara, huwa li peress li ma sarux l-attivitajiet waqfu l-fondi. Peress li kien hawn dawk id-diffikultajiet minħabba pagi u x'naf jien. U koll naqsu. Allura dan l-appeal, din il-kampanja partikolari din is-sena hija ta' importanza ħafna ikbar minn snin qabel. Għaliex din hija pratikament lifeline għalina biex inkomplu nofru s-servizzi. Tinsiex tobba, nurses, psikjatri, care workers, physiotherapists u l-lista ta' disciplini tkompli jiridu jitħallsu din hija l-professjoni tagħhom. Dawn ma jagħmluhom minn qalbhom ta' normali. Mhux hekk. Imma l-maġġoranza ta' ranin kostuma fil-verità l-pagi, l-pagi jitellaw. Ekku sowa xira, fil-sens. Le, mux ekk. Jek trid livell professjonali, tal nibżon professjonist, u l-professjonist huwa biss dmir ta' minn qed jimpjega li. Mux ekk. U at the end of the day, dan minn hemm ieħor jiġifieri. Laqas tista' kif għatlek l-ewwel, taġbel u ħaġa li għatlek, jekk kur ikjest 100 dawk jagħmlu 150 dejjem regolari ġifieri. Jagħtu ħafna. Tifima u. Però jridu jiklu dawn ukoll, jridu jitħallsu għandhom il-familji. Dar taħħa. Kos soħra konti jiddaw l-maċċa. Eżatt, eżatt. Jiġifieri dawk jridu jitħallsu. Issa, qegħdin affaċċjati tiġi f'sitwazzjoni fejn tibda tgħid orrejt jiena kif ħanħallas il-pagi biex inkompli nħossib dawn l-1300 pazjent fis-sena, mhux wieħed u tnejn huma 1300 familja fis-sena. L-aspirazzjoni tagħna 50 snin huwa li nlestu l-proġett li għandna għaddej Santa Venera kien qabel magħruf bħala Adelaide Gini Institute, issa dak ġej St. Michael Hospice huwa proġetta li jirrikjedi miljoni kbar, parti mill-fondi ġejjin mill-Unjoni Ewropea, però l-maġġoranza tal-fondi li drama fi ħansibu huwa maħna biex inkomplu nibnu fejn hemm mhux mibni, biex nagħmlu madhom ġdid u tisbieħ, eċetera, eċetera.
Allora darba dak se jkun jinkludi faċilità ta' 16-il kamra fejn il-pazjent jista' jkun rikoverat għandna. Bħalissa qegħdin noperaw minn dar privat as such. Jiġifieri il-facilities minn sentejn oħra l-quddiem waqt inlestu dan il-proġett sa jiżdiedu u sa jikkejterjaw għad-doppju tal-pazjenti li nikkejterjaw bħalissa. Bħalissa għandna 1300, nieħdu 1300 fis-sena. L-aspirazzjoni tagħna hi li nilħu d-doppju għaliex għad hemm nies hemm barra hemm ħafna minnhom li m'aħniex nilħuhom għax is-servizzu li hu m'għandniex biżejjed riżorsi. Andrew, il-ħin għad-dispożizzjoni tagħna għadda ftit tal-ħinilu. Skuża, nitkellem għaxej, mhix problem, assolutament. Vera ħadgost li ġejt magħna llum, naħseb li huwa dmir mhux tagħna biss ta' kull minn għandu mezz u aċċess għax xandir li jagħtikhom l-ispazju kollu u jiena nistiednek biex meta jkollu bżonn. Telefonata tmur fin-nofs. Aħna sattant ħanaddu għal xi riklami u l-ewwel promo li ħanaraw ħajkun propju il-promo li fih jarfek kif tista' tagħti daqqa tit lill-Hospice Movement. U fuq il-Facebook ukoll ser nagħmlu l-links u kollox li kollu bżonn biex tagħti wkoll id-donazzjoni tiegħek inti wkoll. Grazzi ħafna Andrew, aħna nkunu magħkom minn oft tal-ħin ieħor. Sena, għandna bżonn l-għajnuna tiegħek. Aktar minn qatt qabel, Hospice Malta tipprovdi kura palliattiva bl-aħlas għal aktar minn 1300 familja. Iżda biex nagħmlu dan, għandna bżonn l-għajnuna tiegħek. Din is-sena, agħti s-sostenn tiegħek lis-Sunflower Campaign billi tagħmel donazzjoni online fuq hospicemalta.org jew billi tibgħat lura s-self-addressed envelope li ser tkun qed tirċievi d-dar. Hospice Malta. Kura, kumpassjoni, dinjità.